Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jinvesti fis-sħiħ biex jerġa' jqajjem servizz ta' customer care għal Maltin u Lawċin kollha li jkollhom bżonn jikkomunikaw direttament mal-partit. Dan qalu Ivan J. Bartolo li ftit tal-jimilu ġie approvat mill-Kumitat Eżekuttiv fil-kariga ta' President ta' Dialogu Soċjali fiħdan il-Partit Nazzjonalista u għat li kienet jieħu sehem fil-programm Issues fuq Net FM. Permezz dan ir-roll ukoll irrid u nixtieq customer care desk fejn il-poplu tagħna, in-nies hemm barra, ikollhom mezz kif jistgħu jikkomunikaw mal-partit, iwasslu s-suġġerimenti tagħhom, iwasslu l-idejat tagħhom, iwasslu l-uġieħ tagħhom. Għalfejn biex aħna kemm jista' jkun nisimgħu in-nies. Spjega wkoll l-importanza li biex dan ix-xogħol ħalli l-frott tinħoloq in-netwerk ta' volontira magħmul minn nies li lesti jagħtu ħinhom bla ħlas ħalli x-xogħol jibqa' dej b'mod produttiv. Ivan J. Bartolo kompla li dan ir-rwol u wieħed ġdid iżda importanti għal Partit Nazzjonalista għax bih il-partit irid joħroġ aktar mid-dar ċentrali u jiltaqa' man-nies fosthom mal-organizzazzjonijiet politiċi, soċjali u kulturali u anke dan bis-saħħa tal-ferat u l-kumitati sezzjonali. Iżda qal li fil-ħidma tiegħu u qed iħares ukoll lejn mezzi ġodda ta' komunikazzjoni għalkemm dejjem bil-ħsieb li jżomm id-dialogu fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Matul l-istess programm kienet mistiedna Martina Caruana li kienet approvata mill-Eżekuttiv ukoll bħala l-President ta' riċerka politika tal-partit. Qalet li aċċettat li tkun parti mill-Partit Nazzjonalista għax gburija li Maltija u għalhekk ridet tara li l-partit ikun jista' jsaħħaħ il-politika holistika tiegħu. L-istrateġija politika tagħna ħad tkun aġġornata, rilevanti u effettiva u li fl-aħħar mill-aħħar taħseb għal qafas ta' sustanza politika li tkompli ssaħħaħ il-ġid komuni tal-pajjiż. Ħankunu qed insaħħu l-għodda ta' riċerka, ġifieri tat-taħriġ, tal-analiżi u tal-formazzjoni politika tal-partit. Ġifieri ħankunu qegħdin inkunu nagħtu aktar importanza bil-mod kif aħna nkunu qed nagħmlu l-politika tagħna. Ivan Bartolo qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jisma' u jitkellem anke ma' dawk li ma jaqblux miegħu. Dan hekk kif jemmen li b'dawn iż-żewġ karigi ġodda il-partit irid joħroġ miż-żona tradizzjonali tiegħu. Qal li fil-ħidma tiegħu se jkun qed jara li jiddjaloga ma' kulħadd għax konxju li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex perfett għalkemm irid ikun jaf aktar dwar il-ħtiġijiet tal-Maltin u Lawċin. Dwar dan Martina Caruana spjegat li l-politika tal-partit għandha tinkludi lil firxiet aktar wiesa tas-soċjetà mhux biss lin-nisa iżda anke minoranzi differenti li jfasslu l-qawsalla ta' pajjiżna. Ispjegat li dan għandu jsir fid-dawl tat-tiġdid li għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista la darba jemmen li dan hu essenzjali biex jimxi mal-mod kif qed tevolvi kontinwament il-ħajja.